L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè qam filgħodu kmieni u tala fuq il-muntanja tas-Sinaj kif kien ordnalu l-mulej u ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fis-sħaba u waqaf hemm ma' ġanbu u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn quddiem u għajjat: Jahwe, Jahwe! Alla li jaqderu jħenn, tqil biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Mosè minnu fih inxteħed għal wiċċu fl-art u ta' qima u qal: Jekk jien tassew sibt ħniena quddiemek, Sidi, ħajġi Sidi ġo nofsna, nitolbok, għax dan hu poplu rasu qiebsa. Aħfrinna ħażunitna u ħtijietna u ħudna bwirt għalik. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int, mulej, Alla ta' missirietna, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek ismek, qaddis u msebbaħ, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abbissi, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. It-tieni qari. Eluq tat-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabbirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fehma waħda, żommu s-slim, u Alla tal-imħabba u s-slim ikun magħkom. Sellmu lil xulxin bewsa qaddisa. Il-qaddisin kollha jsellmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ikunu magħkom il-koll. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax m'emminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej.